Min jaf jgħidli x'jiġifieri tkun fqir? Ejlin sabiħ. Ma jkellekx flus. Ma jkollokx flus. Taqblu li fqir ifisser li ma jkollokx flus? Ejwa, kulħadd jaqbel li fqir ifisser ma jkollokx flus. Nistaqsikom mistoqsija oħra. Xi ħadd jaf jgħidli xi tfisser armla jew armel? Xi ħadd il-mara jew ir-raġel tiegħu ikun miegħed. Bravo. Mela l-armla ir-raġel ikun mitilha u l-armel il-mara tkun mititlu. Kemm fl-ewwel qari kif ukoll fil-Vanġelu għandna armla fqira. Armla li m'għandix flus. Imma dawn iż-żewġ romol x'jagħmlu? L-ewwel armla x'tagħmel meta l-profeta Elija jitloba l-għajnuna, jitloba ftira, jitloba l-ħobs. Tgħidlu iwa jew tgħidlu le? Tiftakru l-ewwel storja li smajna? Xi ħadd jiftakar jekk l-armla ta' Sarefta, għax hekk sejħilha, il-ktieb ta' Slaten, l-armla ta' Sarefta taċ lil Elija il-ftira illi talaba ejdi sabiħa inti. Qalet iva. U l-armla ta' Sarefta tat il-ftira lill-profeta Elija. U iż-żejt tagħha spiċċa, it-qiegħ tagħha spiċċa, l-ilma tagħha spiċċa, jew baqgħu sejrin anki wara li tat il-ftira lil Elija. Ejli inti. Baqa għal dejjem. Intom taħsbu li dan xi miraklu kbir? Taħsbu li dan xi miraklu kbir? Dan mhu miraklu kbir xejn. Dan jiġri lilna. Il-bniedem fqir mhux dak li m'għandux. Il-bniedem fqir dak li m'għandux jagħti, dak hu l-bniedem fqir. Dak li ma jafx jagħti. Ħanejdilkom kemm hu hekk. Jiena ngħidilkom li hawn ħafna nies li għandhom ħafna flus u jgħixu bħalli kieku kienu foqra. Għaliex? Jgħixu bil-biża li l-flus mhux se jservu. Tantu hekk li dejjem iridu ġirija kbira, kontinwa, ma taqta' xejn biex ikollhom iktar flus. Hekk jew le? Ġiri tiġri dejn? Min jgħix hekk? U fqir jew hu sinjur li qed jgħix ta' fqir? U sinjur li qed jgħix ta' fqir. Dinja tagħlima importanti ta' għalina kollha kemm aħna kbar u żgħar il-Vanġelu tal-lum, il-qari kollu tal-lum. Aħna nistgħu nkunu sinjuri u ngħixu ta' foqra ta' fux. Ara taħsbu intom illi Alla jkun kuntent jekk aħna il-flus tingħaqilgħu ma ngawduhomx. Ara taħsbu illi Alla jkun kuntent jekk aħna kontinwament mingħajr xaba dejjem ngħixu fit-tensjoni li mhux se jkollna u la tibqa' tara l-mara, u la tibqa' tara r-raġel, u la tibqa' tara t-tfal, la tibqa' tara l-ġenituri, la tibqa' tara lil ħutek. Mhux hekk jiġrilu minn għajnejh ikunu ffukati biss fuq kemm se jaqla fuq il-flus. Kemm problemi marbuta mal-wirt, pereżempju, kemm foqra, kemm sinjuri jgħixu ta' foqra. Kemm sinjuri jgħixu ta' foqra. Fuq daqshekk għandi daqshekk, imma fuq daqshekk jien nidħol il-qorti u nagħmel snin twal ngħix ta' fqir. Ninsa dak kollu li rċivejt u ngħix il-bqija ta' ħajti ffukat fuq dik il-ftejt illi jien nippretendi jew pretendejt li jkolli. Ara l-Vanġelu kemm jallimna ngħixu l-ħajja ta' veru. Kemm jallimna ngawdu dak kollu li Alla jagħtina fl-istorja tal-ħajja tagħna. Din hija tagħlima illi ħafna minnkom u ħafna mill-ġenituri tagħkom u n-nanniet tagħna huwa
Jgħidulek in-nannit tagħna. Aħna dejjem ippruvajna naqsmu dak li kellna ma' ħaddieħor u qatt ma naqasna xejn. Hekk jew le. Kemm nanniet tagħna kellhom 6, 7, 8, 10 titfal u qatt ma naqasna xejn. Bit-tbatija ajwa, imma qatt ma naqasna xejn. Huma foqra li kapaċi kienu jgħixu kapaċi ta' sinjuri. U aħna llum sinjuri u sfortunatament ngħixu ta' foqra. Sinjuri u ngħixu ta' foqra għaliex? Għax tlifna l-umanità, tlifna il-ħejn ma' xulxejn, tlifna illi nkunu kapaċi inħennu u ngħinu lil xulxejn. U allura sinjuri imma foqra. Il-parroċċa, il-Knisja, l-iskop tagħha hu li tallimna mhux biss biex minn hawn morru l-ġenna, le ta' ftejt. Jekk aħna naħsbu li l-Knisja, l-parroċċa, l-iskop tagħha li tgħinna mmorru minn hawn il-ġenna, dak ftejt wisq. Anzi, l-iskop tal-parroċċa hu illi l-ġenna iġġibha llum hawnhekk u nibdew ngħixuha minn issa, dak hu l-iskop tal-Knisja, tal-parroċċa. Biex nibdew ngħixu mill-lum qalb il-problemi u d-diffikultajiet tal-ħajja, qalb iċ-challenges, il-konflitti ta' relazzjonijiet, diffikultajiet ta' saħħa, ta' mart li jkollna fil-familji, qalb dan kollu imma jkollna il-qawwa ta' Alla li ma jħallina qatt weħedna u ngħixu minn issa il-ġenna fl-art. Biex imbagħad meta ngħaddu minn hawn l-ħajja l-oħra nidħlu għall-milja tal-ġenna, għall-milja tal-glorja. Dan hu l-iskop tal-parroċċa. Il-parroċċa ma niġejx għal Alla jew għal Ġesu jew għall-arċipriet jew għall-qassisejn. Le, il-parroċċa niġi biex Alla jagħtini il-mezzi kollha possibbli illum biex jien ngħix ħajja kuntenta. Ħalli nħejji ruħi biex imbagħad il-ġenna li jien inkun bdejt f'din l-art minkejja d-diffikultajiet, il-problemi, l-inkwiet ta' din il-ħajja inkompluha fil-ħajja li ġejja. Hemm messaġġ ieħor importanti fil-Vanġelu tal-lum u anki fl-ewwel qari, dik l-armla ta' fuq minni dik l-armla. Dik l-armla hija aħna ta' fowx aħna kollha kemm aħna. Dik l-armla hija l-Knisja, aħna mhux kollha tonqosna xi ħaġa, mhux dejjem tonqosna xi ħaġa, hekk jew le. L-armla hi dik il-persuna u kienet tassew fqira l-armla tal-Vanġelu ta' fowx. Ħajdilkom kemm kienet fqira. Kellhom liġi l-lowt, stramba ħafna. Insibuha fil-Levitiku. Tafu x'kienet tgħid din il-liġi? Jekk mara imutilha r-raġel, il-ġid tar-raġel tafu għand min kien imur? Mhux għand il-mara. Kien imur għand it-tfal. U jekk it-tfal ma kinux sewwa mommhom miskina dik l-armla. Però għar jekk dak ir-raġel ma kienx ikollu tfal, il-flows u l-ġid tiegħu tafu għand min kien imur? Għand ħutu u dik il-mara tibqa' lampa stampa. Jekk ma kienx ikollu ħutu ir-raġel li miet, il-ġid tiegħu kien imur għand ħut missieru. Imbagħad wara l-armla. Allura bir-raġun il-Vanġelu jsemmilna li din l-armla kienet fqira u minkejja li kienet fqira din l-armla kienet sinjura. It-tnejn li huma għax taw minn dak li kellhom. Taw dak li kellhom. Is-Sinjur mhux dak li għandu ħafna, is-Sinjur dak li kapaċi jagħti minn dak li għandu. Dak hu s-Sinjur. Mhux min għandu ħafna. Is-Sinjur dak għaliex? Għax minu kapaċi jagħti minn dak li għandu ifisser li kuntent dak li għandu. Li jirringrazzja l-Alla ta' dak li għandu. Li ma jibżax, għandu fiduċja, ma jibżax li dak li għandu meta jagħtih issa se jispiċċa u se jisparixxi. Allura f'qejri huwa imma jgħix ta' Sinjur. Din l-armla hija aħna. L-armla li tagħti kull ma jkollha hija aħna. U aħna msejħejn, aħna l-Knisja. Il-Knisja l-mara armla. Il-mara li l-arus tagħha Ġesu qiegħed jistennina il-kol kemm aħna biex ninaqdu miegħu.
Imma f'dan iż-żmien ta' stennija l-arows tagħna Ġesu jistenna li din il-Knisja aħna nkunu ġenerużi. U din ngħidha għalija u għalina s-saċerdoti. Aħna kultant għandna l-idea li l-Knisja qegħdem biex tiġbor. Jekk il-Knisja qegħdem biex tiġbor qegħdin niżbaljaw kollox ta'. Jien l-ewwel wieħed qiegħed niżbalja kollox. Il-Knisja qiegħda hemm biex dak li għandha, dak li mhux tagħha, għax tawula ħaddieħor, għaletu mingħand ħaddieħor, dak li għandha tużah għal ġejt ta' min m'għandux. Tużah għall-oħrajn. Bid-diffikultajiet kollha, bil-problemi kollha. Allura l-Knisja l-iskop tagħha jekk hawnhekk issir ġabra, dik il-ġabra trid issejr biex tinqasam qalb min m'għandux. Jinqdew il-bżonnijiet iwa ta' din id-dar, jinqdew il-bżonnijiet tas-saċerdoti li jridu jieklu mill-Knisja, però il-flus, il-ġejt li tiġbor il-Knisja mhux biex iġġemmew. Inkunu nisbaljaw kollox. Fil-Vanġelu tal-lum Ġesu jgħallimna li l-armla sinjura għalkemm fqira idejk li tqassam u tagħti.